Lura fl-studio u l-Għodwa t-Tajba unekki naqdet maħna il-Leftenant Kayleigh Gelfo illi sabet il-ħin biex tiġi għawnek illum unitkelmu dwar l-AFM. Bonġu, grazzi tal-istedina. Grazzi tal-li ġejta għawnek. Ma jistax jonqos illi wieħed ma iħarislej l-armata tul is-snin u ma jinnutax il-progress illi sar. Fil-fat fil-bidu għalhekk semmejt karriera, għax illum nistgħu naraw kif tista' tgħid aħjar inti illi soldat jidħol bħala soldat imma mbagħad hemm diversi steps li wieħed jista' jagħmel matul il-karriera tiegħu fl-AFM. Ekku. Qed nenfasizzaw ħafna fuq il-punt ta' karriera fil-Forzi Armati ta' Malta. Hija m'intix sempliċement dieħel bħala soldat u ħatibqa' soldat, imma inti ħadd idħol u għandek il-wok li ħadd tkompli titgħallem, tkompli tagħmel training. Tkompli tispeċifika f'ċertu affarijiet u rwoli li ħajjinuk biex tikber f'xogħolok. Kull tip ta' xogħol li timmaġina li jeżisti barra mill-AFM, barra mill-forza, hija inti ħassibu ġewwa l-forzi armati. Per eżempju, għandna section tal-medical center fejn sibu tobba, physiotherapists, medical nurses, psikjatra, u dak huma kollha soldati uffizzjala. Mbagħad eżempju għandna il-logistics branch fejn għandek nies jieħdu ħsieb it-tenders, nies jieħdu ħsieb l-invoices, ix-xiri, u dawk huma kollha nerġa' ngħid soldati. Jiġifieri kull branka li timmaġina li teżisti li ma taħsibx normalment li jkunu nies b'uniformi ta' soldat, tista' ssibha wkoll fil-Forzi Armati ta' Malta. Interessanti ħafna li ovvjament fil-bidu ħanajdu hekk l-uniformi toġob il-ħafna nies. Ġifieri kien hemm bosta nies li jgħidu soldat, pulizija, protezzjoni ċivili, nies li jilbsu l-uniformi u jidħlu għal ċertu tip ta' xogħol li miegħu iġib dik innaqra periklu, skont ovvjament fil-ma section tażel li tispeċjalizza u taħdem, tiġbed il-ħafna nies, però xieret ikollu persuna li jixtieq jidħol fl-armata. Xiri tikollok iktar, kuk kellek tagħmel l-intervju, il-xewqa tiegħi biżejjed jew irid ikolli iktar. Mela, ix-xewqa hija l-iktar ħaġa importanti. Jekk ma tkunx tixtieq tilbes uniformi kull jum on a daily basis tirrappreżenta l-pajjiżek, tissalvagwardja l-pajjiżek, mela dik diġà għandek grupp kbir mir-raġuni li m'għandekx għalfejn tidħol. Ħaġa oħra hi il-sens ta' challenge, il-sens ta' avventura. Mela inti se tidħol f'post ta' xogħol li mill-esperjenza tiegħi insomma m'għandekx a daily routine. Kuljum għandek xi ħaġa differenti. Ġifieri għandek xogħol li huwa garantit li m'intix ħassir robot, m'intix ħataħdem kuljum l-istess ħaġa, dejjem ħajkollok dik ix-xi ħaġa differenti. Apparti minn hekk ħaġa importanti li persuna jew xi ħadd li hemm ħajjar li applika għandu jkollu hija level ta' physical fitness. M'aħniex qed ngħidu li tkun top atlete f'Malta jew fid-dinja, però ċertu ammont ta' physical fitness level irid ikun qiegħed hemm. Aħna darbtej f'sena huwa minimum li jsir physical fitness test. Ikonna push-ups, sit-ups to mile run, ikonna route marches, map reading, exercises, training. Il-basic biex ikollok li għandek bżonn għall-soldat. Eżatt. Soldat, naturalment, ix-xogħol. Eżatt. Ismu miegħu ma tistax titkun fit, ikun hemm bżonn li jkun fit. Jekk imorru pass lura, mela wieħed iddeċida jidħol soldat, għamel l-intervju, nimmaġina jsejħ ukoll, mbagħad jiġi aċċettat. Għalkemm diġà qed ikollok livell ta' fitness, ovvjament mbagħad jibda perjodu ta' taħriġ. Eżatt. Mela, ħammurlek pass lura. Meta xi ħadd imħajjar li jidħol noħorġu l-call for applications. Dawn il-calls ikun hemm deadline insomma u kulħadd japplika u dawn jiġu screened. Minn hemmhekk l-AFM issa bdiet tagħmel selection process tissejjaħ. Naqdu il-physical test l-interview u ċertu topics oħra li huma relatati ma' ħajja ta' soldat u ma kollha f'ġurnata. Ċifieri inti flok pal qabel tittoqgħod tiġi f'dettali ġurnata biex tagħmel il-ġirja u l-push-ups u sit-ups. Trid tiġi f'ġurnata oħra biex tagħmel l-interview, trid tiġi ġurnata oħra. Aqadna kollox f'ġurnata.
U dik il-ġurnata tiġi in a way a day in the life of a soldier. Kull min jiġi għal-selection, jinata l-oker, ikollu l-kamra tijaw, jamel il-physical test, mur jinħassel, jamel part mill-military drill, mur jinħassel, unbatem l-interview. ċfiri inti tibda tiħu taste tal-ħajja li ħajkollok meta inti tkun qiegħed fir-reklutaġġ. U dik hija xi ħaġa li nnotajna li għedtejn ħafna min-nies li huma mħajrin li japplikaw. Anka biex jifmu. Eżatt, tilħaq tifhem tilħaq tkun dik inqa' tingiża meta qabel ma tkun isek iffirmajt. Di fil-verità hija problema f'kull professjoni, kull post ta' xogħol li għalkemm wieħed jista' jimmaġina xiex se japplika u xiex se jidħol. Fil-verità qatt minn ma taf eżatt se jiġri dak. Anke għax ovvjament ix-xogħol kif qed inti minn ġurnata bħall-oħra. U iġib miegħu ċertu avenues oħra l-qudiem fil-karriera. Ma tantx għandna ħin nidħlu f'kull detal, però nerġgħu niltaqgħu miegħek jekk il-qudiem ikun hemm forsi aktar informazzjoni utli għal min ikun tisegwina. Li xtaqt nirreferi għaliha hija l-fatt li intom tikkollaboraw ħafna ma qadiet aġenziji jew kellha militar oħrajn b'mod internazzjonali. Jiġifieri tisma' ta' spiss b'taħriġ li sar b'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra fuq livell internazzjonali anke barra mill-pajjiż. U allura nimmaġina li dan huwa aspett ieħor mill-karriera ta' soldat il dejjem jikseb anke esperjenza tul it-triq. Ekku, palissa wieħed mill-eżempji li nista' nagħti huwa wieħed mid-deployments li jsir ġewwa Lebanon. Dan id-deployment jaqa' taħt il-kappa tal-United Nations, ġifieri aħna bħala Forzi Armati ta' Malta naqgħu taħt il-kappa tal-United Nations f'dan id-deployment li jsir il-Lebanon. Jitilgħu grupp ta' soldati, ikollna section uffizzjal, section qed ngħid 8 min nies. U jsir pre-deployment training ukoll għal jeħdan, xiġifieri jitilgħu għal numru ta' xhur ġewwa l-Irlanda mal-Irish Defence Forces fejn hemmhekk jagħmlu training u taħriġ li jkun hemm bżonn biex ikunu capable li jagħmlu xogħolhom il-Lebanon. Kemm hemm la darba issir soldat, jiena ma tantx nifhem fl-istruttura tal-armata, so. La darba issir soldat tażel inti fejn mbagħad għax naf li hemm sections, aħna meta kont nitkellmu miegħek l-ewwel darba kont nitkellmu pereżempju fuq is-search and rescue. Mbagħad hemm l-air wing, nafu b'l-air wing, u hemm insomma setturi sections oħrajn. Jażel is-soldat fejn jixtieq imur u allura jibda t-taħriġ tiegħu f'dak ir-rigward, jew kellha l-armata tgħid isma' aħna għandna bżonn ammont ta' persuni hawnhekk minnhom ħajjar jew bordni u mhux ordni. Mela aħna meta jkollna intake isir intake ġenerali biex kulħadd ikollu l-basic training li huwa l-istess. Lejl aħħar tar-reklutaġġ isir one-to-one session fej jiġu mistoqsijin top 3 fej jixtiequ li jmorru, fej jixtiequ li jiġu posted. Mbagħad jinngħid pereżempju għaw. Eżempju tgħid li nixtieq immur il-maritime jew mar-rescuers l-airwing jew eżempju l-operation center. Minn hemmhekk isir research fuq il-persuna, naraw il-kwalifiki, naraw il-background tagħhom, naraw fejn ukoll hemm bżonn in-nies. Ma jfissirx li għax inti tixtieq tmur l-airwing ħadd intbagħat l-airwing bil-fors. Jaf ikun hemm xi ħadd ieħor li għandu iktar esperjenza minnek u jintbagħat hemmhekk. L-iktar ħaġa li nimxu maħħajja skont l-esigenza ta' servizz fejn ikun hemm bżonn l-iktar nies bażikament. Tifhimha wkoll. L-aħħar ftit forsi xi ħaġa aktar milli xejn bħala kurzita milli da. Naraw diversi films relati mas-suldati soqgħa. U ġeneralment bħala parti mir-reklutaġġ f'dak it-taħriġ naraw dejjem ikun hemm xi ħadd ikun qed jgħajjat mal-nies li jkun għedin għaddej mit-taħriġ, jajjat fil-sens tajjat id-direzzjonijiet, pero b'vuċi iktar olja biex nejdu għek sowa. Dak vera jekk tiġri huwa parti mit-taħriġ, hija kwistjoni ta' disċiplina, rispett lej l-awtorità f'dak is-sens ikun min qed imexxi t-taħriġ. Mela, f'kull forzi armati hemm values u standards li soldat uffizzjal irid jimxi magħhom. L-iktar waħda importanti hija d-disċiplina u r-rispett kif semmejt inti. Jekk m'għandekx disċiplina u m'għandekx rispett lejdak ta' fuqek, lejdak ta' taħtek u lejdak taħdejk, tlift l-ikbar ġiex valuri li soldat jista' jkollu. Ħafna nies jibbiżgħu jew
jisom jinġibdu l-ura ma ta' jaraw ċertu affarijiet bħala instructors ikunu għet jitkallmu bleħenna iktar qoli. Imma hija kollox parti mill-proċess. Inti trabbi ċertu qoxra, trabbi ċertu esperjenza, trabbi ċertu understanding għalfej qed isir hekk, mbagħad tkun tista' tapplikah fil-ħajja tiegħek anke barra mill-armi. U naħseb u għantis u koll biex joħorġok mil-comfort zone tijek u tibda t-esplora daqxie għanka lillek il-nifsa kull ta' dejjem t-tiprofa toħloq senarju ta' l-iktar ħaġa ħażina li tista' tinqala biex inti dejjem tkun lest għal the worst that can come. L-intake li jmiss, meta ħajsi? Bħalissa għaddej selection process kellna l-applications miftuħin xahar li għadda f'Settembru xahar ta' qabel. U palissa għedin jiġu kontattjati ħabba din il-ġurnata fej jiġu jagħmlu l-interview hekk. Once li dawn il-proċess għaddej, għandna reklutaġġ għaddejn ukoll. Issa dan ir-reklutaġġ aktar xi spiċċa lejja nhar frar. Meta jispiċċa dan ir-reklutaġġ jidħlu l-grupp li qed jagħmlu selection process palissa. Mbagħad jerġgħu jinfetħu l-applications. Ġifieri aħna qed ngħidu jisu lej frar Marzu jerġa' jkun hemm il-koll miftuħa. Tajjeb, ikun hemm interess min-nies biex jidħlu soldati? Ikun hemm. Saret iktar diffiċli llum il-ġurnata, kulħadd jara xogħlijiet oħra, jara karrieri differenti u mhux kulħadd ikun lest li. U ngħidu kifni, li tkun soldat bħal kull professjoni u karrieri oħra, ovvjament mhix għal kulħadd, jiena nista' ngħid isma' nixtieq ikun teacher, ma jfissirx li jiena tajjeb għal teacher jew nixtieq nkun soldat għax jista' jkun ovvjament li ntejdu li jisma' ma joċċalik pereżempju jew kellha jottalik kompli progress għax hawnhekk għandek karriera. Grazzi ħafna talli sibt il-ħin tingħaqad magħna nawguraw naturalment ir-rekruti kollha mela f'dan il-bidu tal-vjaġġ tagħhom mal-Forzi Armati ta' Malta u fuq kollox naħseb għandna nirringrazzjawkom lilek u l-kollegi tiegħek tax-xogħol li tagħmlu fis-silenzju ħafna drabi ukoll mingħajr ħanqas inkun nafu għal ġid tal-komunità tagħna. Grazzi. Grazzi ħafna, il-kumplement tal-jum it-tajjeb.